F'diskors li għamel l-Europarlamentari Laburista Joseph Kuxkiri appella lill Parlament Ewropew biex isegwi s-sitwazzjoni demokratika ta' pajjiżna kif ukoll is-sitwazzjoni politika ta' dawn l-aħħar xhur f'Malta. Kuxkiri fakkar kif il-Gvern rebaħ l-aħħar elezzjoni ġenerali b'maġġoranza relattiva ta' 49.3% li ma' maġġoranza relattiva waslet biex fil-Parlament Malti jkun hemm maġġoranza ta' siġġu wieħed biss. Fl-aħħar xhur jgħid Joseph Kuxkiri deputati min-naħa tal-Gvern għal diversi drabi astjenew u saħansitra vvutaw kontra l-linja tal-Gvern. Kuxkiri qal li l-Parlament f'Malta ilu xhur ma jiffunzjona kif suppost fl-istess waqt li x-xandir tal-Istat huwa manipulat mill-partit fil-Gvern. Fakkar ukoll li kien hemm ir-riżenja ta' deputat tal-Gvern mill-grupp parlamentari tal-partit fil-Gvern li jfisser li f'Malta l-Gvern ma ċandu maġġoranza stabbli fil-Parlament. L-Europarlamentari qal li f'sitwazzjoni bħal din il-Gvern għandu jmur mill-ġdid għal ġudizzju demokratiku tal-poplu.